Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Si, fan pensiero, si, si. Xandak, sabi, xandak. Bonġu. Pani. Bonġu. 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 Kif inti? Alright, tajba, bonġu. Inti tajjeb. Iva, tajjeb. Jina tajjeb, il-kru tajjeb, ukoll illum. Good morning, Peter. Good morning, sir. Good morning. Good morning, Natalie. Il-ferq ma stajċ namlu sew dal-ħodu. Anka jena, unek għandi ferq. Ma stajċ namlu sew. Il-lajn ma stajċ nsibu dal-ħodu. Ma stajċ nġibu dritu iwa. Bonġu, Natali. Good morning, Gianluca Tataħt. Isma. Ullu għanna lil-diljen u koll. Tajjeb, merħba. Natu merħba. Lil-persuna li dejjem għaddej. Major Oċċejn Bjorn Bonny. Dejjem għaddej dak. Il-bonit. Dejjem għaddej. Umbad natu merħba lid-direttur tagħna, Elliot Mikalle. Falla mhux bid-dublett illum għax għandi. Miegħu lill-amana lil Gianluca Falzon. Gianluca ta' fuq. Ta' fuq. Kulħadd itebteb, kull min jagħmel xogħlu, kulħadd itebteb. Imbagħad dan kollox fidu it-trasmissjoni tagħna, ġifieri x'kien irid ineħħi l-arloġġ pereżempju. Min illum? X'kien irid ineħħi pereżempju din il-logo tal-One? X'kien irid jitfanna black? Illum għandna lil Rodrik Portelli! Buongiorno! Jena għal-moment dejtejt inkomplu jew hemm xi spall. Għaddejja, għaddejja. Kif ikollok miktub skużana tal-qtuħ u hekk. Trid tibqa' għaddejja sakemm Peter jgħid inna katt. Dement illi Peter ma mill-ebda sinjal. Għajna d-dejn. We're on. Ara, ara l-arloċ, ara kif idur l-arloċ, rajtu? Dak kollox fidejn Rodrik, ara. Dur bħalu. Dawar għara. Ara, ma nejdekx. Dur inti. Dawrekin. Signori, l-applaus misfoq lil-Agnes Pandolfino. Ta' xie xamenti. U issa bil-kanzonetta ta' espresso, chicken and chips, chicken and chips, ħan il-qaw magħna lil-kok tal-lum. Il-lum tmur, għax il-lum Vanessa, ma fil-vegan day ma tmurx. Chicken and chips nilqaw magħna lill-brava kok tagħna Vanessa illi hija l-kok residenti ta' kull nhar ta' ġimgħa. U llum għandna tliet riċetti oħra tajbin, għandna l-starter, għandna d-deżert il-main course u għandna d-deżerta. U sinjuri, nilqaw magħna lil Vanessa! Bonġu, bonġu. Ġi, nismajta dis-song kif Vanessa smaħħa, ismaħħa. Chicken and chips. Chicken and chips. Chicken and chips tonight. Eh? Mux sabiħa? Oh, fadi. Diġiva tempil dwiħe. All right, Bjorn, all right. Nafu liqom. Nafu liqom. Diġiva tempil. Diġiva tempil dwiħe. U kienet tiqa, fej il-flien, eżvera Natali. Sempi d-dawit. U bat għalli ħaj kelbek il-fellus. U bdejt tisma, U bdejt tisma,
Għajna, s-salina kienet inkellem użil pellu. Konto ner. Le, le, użil ner. Vanessa, bonġu, għasin sejni. Bonġu, bonġu. Bejn il-ċikin u l-fnik insejtuni. ċinu għa? Tlek bejn il-ċikin u l-fnik insejtuni. Isma, dik vera taħna għamlu kanzunetta, dimma tux kanta, ma jena għan kanta. Chicken and chips, għax sempli. Għax bitek, Vanessa. Chicken and chips. Ujja, hello, għaw. Chicken and chips. Ekna, allegra, għaw. Allegra, chicken and chips. Għana flok namlu għasunaj. Le, le, le. Flokra. Flok namlu tonight, aħna nijdu today fil-kas, għax ħana ma nkunux fil-għasija. Chicken and chips today. Mela, Vanessa, ejdu naqra s-sajri na dal-ħodu, issa da' sek, serjeta. Baxxejlo, Bonnet. Serjeta. Bonnet, erġor qot. Erġor qot. Għajje? Erġor. Mela, ejja, ħan iġu għas-serjeta. Vanessa, s-sajri na. Jinsa jaħtilo, fif mediterrani, issa li juma. Mediterrani. Reps, imma naqra zar, mux bħal il-gbar ta' s-soltu. ħan għamlu għom f'dil forma. U ħan imliewom, u nitfawom il-forn. Mela bdawk ħan ibdawk ħan iġiħdejk issa? Bdaw ħan ibdaw. Mela ħan iġiħdejk minna unu ftit tal-kini għorsa dan it-tant ma l-ewwel ħan fakrukom. Il-paġna tagħna ta' Facebook. Espresso TV, itħlu hemmhekk hemm ritratt jiena, Agnes flimkien mal-koktana Vanessa nixtiequ l-kummenti tagħkom, ħalli kif il kienu għad 9:15 minuti se nibdew naqraw il-kummenti tagħkom dieħlin ukoll. Illum nagħlqu ġimgħa oħra flimkien, din hija d-39 ġimgħa li qegħdin nagħmlu f'din l-iskeda u għalina llum huwa l-400 434 program, 434. U għara kem tiġanna kommenti diħlin fuq il-pagġna tagħna ta' Facebook ta' dan ngħidu lkom grazzi illi dejjem propju tibatunna fuq il-pagġna tagħna ta' Facebook. Issa jkollna ċans illi naqraw il-kummenti minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Ekku, ha. Illum hija il-ġimgħa 39, il-ġimgħa dieħla l-40 ġimgħa. Il-ġimgħa dieħla tagħlaq l-iskeda ngħidu l-aħna tax-xitwa. Ekku. Imma jsajfilu. Mit-tlieta ta' Lulju nibdew espresso samer. Virgin. Espresso samer virgin. Tajjeb, jiġifieri mit-tnejn tlieta ta' Lulju. Titilqu nix, mhux jaħsbu l-ispiċċajna. Le, ma l-aħna ma nfakruhom x'issa. Ħalli għalik. Issa nfakruhom. Isma, jgħawet jgħazbu li għet narawom minn għaw il-komments għax jim biex nara minn għaw sem. U dak sa' kemm il-direttur jkun tbaxxa, jgħawet jiprepara xi buttun oħra, jgħawet. Tifhem. Tifhem das-sigriti tat-television. Tifhem? Ma jiena ndeħab ta' mpalla, ma noqgħodx ma nafx. Ta' drabi tgħid lili l-impalla. Tgħallimni wejn. Għax jiena onesta hi. Nibdew se nagħmlu. Ma xtmur naqfek ċejna. Ma qabel nfakrom l-SMS. Ejwa. Ejwa. O ejwa. Mela, 506-1, 506-1 li tabħallum ġimma. Xaħat ħajirbaħ saqqu. U zoċi bħadet. U zoċi mħadet. Ejnaraw, ejnaraw il-filma. Ġeja mi jifik ċejna li għota unek prepara l-kompressjoni. A kompressjoni għamlu? Yes, madam. Tlaqna, SMS un bat fil-ċina. SMS bismek u kol jom wakfu 506-1-5013 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista terba saq u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u zoċi mħadet għal-valur ta' 1225 euro. Grazzi għal-Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wiet Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 506-1-5013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. U jiena tħalt hawnhekk fil-kċina tagħna, ħalli nibdew ir-riċetti illi għandna preparati għalikom it-telespettaturi tagħna. Good morning, Vanessa! Noħod l-ħidek. Bonġu. Good morning, good morning. Issa viċin, issa viċin. Oġ bitek chicken and chips. Chicken and chips. Uwiva, nkanta mi għak jek trisi. Chicken and chips tonight. Toġobni, toġobni, toġobni. Mela, għax insejna nejdu fl-introduzzjoni. Illum il-mistidna prinċipali tagħna hija il-newscaster ta' għan Antoinette Falzon. U Antoinette Falzon ser taddim mill-arbil ta' Agnes Pandolfino u koll waqt Agnes's Corner tajjeb. Ġifieri jibqgħu magħna llum għaliex għandna programm hekk ferriħi bħal ma nagħmlu kull nhar ta' ġimgħa nibdew il-ġurnata bid-bissima. Tibda tgħidilna x'qed tagħmel, Vanessa? Mela jiena batt ir-reps sewwa u dawwartom naqra hekk. Se ħa nagħmluhom individwali. Issa l-istess ħaġa din nistgħu nagħmluha kalkom container kbir.
tamlu għom wahda fuq l-oħra jekk u tamlu wahda sħiħa u bat tinqata' isha torta. Jifir dawk huma dawk il-reps normali. Il-reps normali ma daqsxej iżgħar minn normali daw. Daw ġejjin tajbin Peter, eh? Issa, ħan nibdew. Ranata li kemm ħatikol illum hekk. Mela. Ħan nibdew naqra. Jekk qed jarana ħabib tagħna Natali. Sempillu ħaj jarana u jaf li ħajaqbel miegħi. Ħan nibda nimla jien. Mela, tibda timla, għandek zebbuġ, mela, tibda timla l-ingredienti. Mela, nistana tu l-ingredienti Peter. Is-swetu aħdar li tridu, naqra kappar, ta' dam imqaddet. Issa jina għallejt naqra zukkina, sa' nitfawon fil-wiċ, ħan nitfa naqra ħaba, u ħan għamil ftit ġobon fil-wiċ, issa ġobon ħan għamil ftit ċedar u ftit mozzarella. Mela, fif b'mili mediterranju. Din hija riċetta ta' Vanessa Mifsud, għandna bżonn erba' reb żgħar, issa li ngħidu erba' reb skont il-gosti tajħa tagħmel jien naf waħda. Erba' reb sew u raġel. Jew jien naf għandek żewġ titfal u ħatamel żewġ titfal, pereżempju għamel tnejn qed tifhem. Mela żewġ imgħarif żebbuġ iswed jew aħdar, żewġ imgħarif ta' dam imqaddet, marfa kappar, ta' dam, zukkina. Tajjeb. Zukkina dik il-qarabalija. Ija l-qarabalija twil issa ħan użaw wara l-kapunata wkoll. Issa ġabon feta jew ċeder tista' tuża li tixtieq inti. U żewġ imgħarif pesto. Proset. Proset. Mela. Ħan nibdew. Ir-riċetti dal-waqt ikunu fuq il-paġna ta' Facebook ta'. U dal-waqt nerġgħu nfakruhom issa jibdew għaddejjin ukoll, jiġifieri. Imma l-proċess huwa faċli dew. U le proċess huwa faċli ħan nitfgħu irqa' ħabaq. Titfawlhom li tridu daqgħ l-istess jien kif dejjem ngħidilkom. Jekk pereżempju ħan ressaqlek naqra din ara. U nressaqhom naqrik tal-lejn il-kamra. Naqra ħabaq iktar. Ikunu jistgħu jaraw proprju minn ġewwa kif qed nimlewhom billi tawwa naqra jdejk inti ma jimpurtax. Le ma jimpurtax, twila biżejjed. Issa l-istess tistgħu tżidu pereżempju naqra x'tajdu lu għaw basal hekk żidu li tridu. Jien taf x'inżidilhom kieku naqra ġbejna. Jow ġbejna, ġbejna tiġi aħjar, Iva, ma ħsibtix ara, soltu nħobb nuża ġbejna. Kemmet nitallem fil-kċina? Soltu nħobb nuża. Issa ħan nitfaħħom il-forn. U l-forn jow jisaw għandu, sa' kem, il-mili sar, sewa, issa kol ma rridu, ħanġib naqra kuċċarina, għedawnek. Issa kol ma nkunu rridu, sa' naqra, anka naqra qlub tal-qaqoċ. Kemm jieħdu naqra kulur ir-reps? U żidulhom li tridu. L-istess kif kont ħanajt. Pereżempju, anka jien naf għamiltu naqra. Nara riċetta ħafifa hekk għal dawn iż-żminijiet. Iva, di ħanajlek, di għamilta. Mhux ħafna sħana. Mili simili għal Father's Day bħala l-ewwel platt. Jien kont qed nara naqra t-titwila l-riċetta ta' skont. L-dizert taħ nitfgħu għall-forn, all right. Rulat ta' t-tuffieħ. Id-dizert għalhekk kont ħana mirru. Ara xi ġmiela tiegħurina d-direttur tagħna, ara. Proset Elliot, proset Dillien ukoll li qed jinkwadra din l-inkwadrazzjoni perfetta ta' waħda mill-qfif li qegħdin nagħmlu propju dal-għodu. Issa, l-issa per eżempju jibqalkom xi naqra. Ġallu kan tieħu waħda? Jibqalkom. Għajdinna, xi naqra tiġi, xi naqra ħaxix per eżempju li tkunu grillajtu jew jekk tajt baqadax ħan nagħmel bih. Dejjem tistgħu timlewhom hekk, daw idea ta' anke kif tużaw il-leftovers. Biex kemm jista' jkun ma taħlu xi kien. Mela, mela. Mela, sa dar it-tant jiena ħammur in-naħa l-oħra ma' Agnes, hemm Pandolfino, tajjeb sa kemm immorru n-naħa l-oħra ħan nerġa' nitlob id-direttur tiena naqra. Ir-riċetta ħalli nfakru ilhom naqra lit-telespettaturi tagħna. Fif b'mili Mediterranju għandna riċetta ta' Vanessa Mifsud, erba' reps, żgħar, żewġ imgħarif żebbuġ iswed jew aħdar, żewġ imgħarif ta' dam imqaddet, marfa kappar, zucchini,
Zucchina, zucchina wahda. Ġobon feta jew cheddar. Żewġ imgħarref pesto. Mela. Sa' dan it-tant hemmhekk qegħdin qegħdin se tgħid, naqraw naqra kummenti Facebook. Eh? Naqraw naqra kummenti Facebook qabel immorru għar-riklami, Peter, jew immorru għar-riklami. Eh? Naqraw, ħa naqraw naqra kummenti Facebook. Ħa naqraw naqra kummenti Facebook. Tajjeb, mela, l-kummenti tagħna fuq Facebook, mela, ħa naraw naqra għandna ħafna u ħafna kummenti, però ħa naqraw ftit illi proprju daħlu sissa. Tajjeb. Mela. Ħa naraw għax għandna ħafna kummenti. Ħanini, kemm huma loyals jibbunna biċċiet minnhom ta' kuljum. Bonġu Wayne Agnes Vanessa Ottim. Marjana Juice. Bonġu Wayne Agnes Vanessa Ottim kollu. Martens Grek għaltinna bonġu. Xaniz Grima bonġu ħim. Monkey bqa fis-sajf. Xieġmil ta' program prosa dikbira minn qalbna. Xaniz. Ħankomplu Xaniz. Aw ħanibqa waħna. Grace Jen Andres Spanjol. Bonġu ġurnata tajba. Mary Louise Manġon. Bonġu l-festa tajba l-Rima Ġorġjani kollha. Ekku huwa Margaret Buġelli. Bonġu Wayne Agnes Vanessa u l-kru kollu l-ġurnata tajba u għamletinna qalb. Julia Bella, bonġu Wayne, Agnes u Vanessa, ġurnata tajba l-weekend it-tajb, naqraw l-aħħar nieqa qabel immorru għall-ewwel messaġġ promozzjonali. Grace Borġ Bonello, bonġu ħbieb kemm intom Halloween, tibdew lil ġurnata bit-bissima intom good day. Lorraine Gerada ta' Alissa naqraw tal-aħħar aqra Wayne. Bonġu Wayne u Agnes u Vanessa, il-ġurnata tajba l-kulħadd. Kif qed intaraw hemm ħafna u ħafna kummenti li deħlin dalodu, issa naqrawhom aktar tard matul il-programm, però ħa mmorru għall-ewwel messaġġ promozzjonali grazzi għal Stellina's Holidays. Infakrukom li fit-8 ta' Lulju jiena u Paula ser inkunu qegħdin nagħmlu ġurnata etnalent, tajjeb, però għandna weekend ieħor hija naraw l-informazzjoni kollha. Nilqawkom għal dan il-messaġġ promozzjonali Trio ta' Stellina Holidays. U issa l-għonet nsemmilkom. U issa għandna bonġu, u issa għandna vaganza. Mhux ġurnata, eh? Mhux wieħed, mhux tnej, tlieta! Tlettijin! Tlieta ġrani! Se nagħmlu Stellina. Tlettijin ġewwa sqallija xikom ħafna tejtlobuhom li u fl-aħħar wasalna wkoll. Ħana tuddati mal-ewwel. Mill-wieħed sa' tlieta ta' settembru. Għax kollox hekk, 1, 2, 3. Tlettijin sħan nitilqok minni fil-għodu l-ġimgħa u niġu fil-għaxija fil-ħadd. Il-ħadd, tajjeb. Mela, jekk tridu tiġu magħna, Mija jew ma' Paula, tlettijin, tajjeb, l-ewwel, it-tieni u t-tielet ta' settembru, 1, 2, 3, faċli tiftakruhom. Biex iċċemplu faċli wkoll, hux vera Stellina. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, l-iktar numru faċli fid-dinja kif dejjem ngħidlina. Issa. Ħana tihom il-prezz mal-ewwel għax se qed jaħsbu xi holiday, imma l-prezz huwa fenomenali. Il-prezz huwa suppost, ħana ta' nidukom xi inkludi biex nibdu. Ħamorru bil-katamaran. Oh, attenta, Paul. Għandna t-taxxi kollha inklużi. Katamaran, taxxi inklużi. Tliet ijiem ġewwa hotel 4 star bil-pool vera sabiħ u erja vera sabiħ waħda. Sajf żgur. U għandek ukoll il-half board fir il-breakfast u l-ikla ta' fil-għaxija. Il-aħwa. U l-excursions kolla. Issa, l-excursion xinu huma? L-excursion huma, ħammorru Noto. Noto. Se morru Ortigia, Siracusa. Ħammorru Ragusa Ibla. Tajjeb, ħammorru il-fabrika tal-ġobon. Ħammorru il-fabrika tal-ċikkulata. Se morru għand taż-żejt biex naraw Ġan Pol u jorina kif isir iż-żejt ukoll. Tajjeb, se morru il-Lago di Santa Rosalija. Ħammorru shopping ukoll u ħafna affarijiet oħrajn. Mela dawk li ġieli ġew magħna u dejjem jgħidulna isimhom minnha xi ħaġa oħra, qed nindura li ħanżuru postijiet li qatt ma morna. Ġifri bħal Ortigia Pawla qatt ma morna, Noto qatt ma morna. Ragużibla qatt ma mortu, tajjeb, ġifieri dawn huma postijiet li intom qatt ma mortu, il-prezz suppost huwa 3-2-9 euro ir-ras ġo kamra ta' bit-tnejn. L-ewwel 15 il persuna li se jċemplu issa, ok, u li jbukjaw, flok 3-9 ħadduhom skont ta' 30 euro ir-ras. Jiġifieri ħadd jiġi biss? 2-9-9 inkluż dak l-affarijiet kollha li jiena tajtkom. Kemm inti bravu. Kemm nafna mill-mezz tajjeb, eh? Ħafna. Jiġifieri issa għandna 3 ijiem, Paul. Eh? Ħammorru kmini fil-għodu, il-ġimgħa, is-sibt,
il-ħadd għandna ħina shopping għax ħafna jistaqsuna shopping. Tlet ijiem gażda. Imma dan post limitati. Jiġifieri hawnhekk kull manna l-hotel kull ma fiha 17-il kamra, jiġifieri verament limitati, filmin irid jibbukja irid ifitta xi ċempel u speċjalment biex jieħu dak l-iskont. U għandna skontijiet tajbin ħafna għat-tfal ukoll, se nagħtikhom il-prezzijiet biex dak li jkun anke jekk irid jiġi bil-familja, jista' jiġi bil-familja wkoll. Ara, jekk inti għandek tfal taħt is-sentej, kull ma jħallsu 40 euro ta' kollox. 40 euro ta' weekend. Jekk għandek minn 2 sa 3 snin 99 euro tal-weekend u mitfall 4 sa 13 sena 199 euro kollox. Ġifieri jekk iġib il-familja tiegħek għandek family holiday li ħatuħu pjaċir biftit flus. U weekend. Weekend. Ġifieri nafjam kif taħdem. Kemm tista' tagħmel affarijiet dan il-weekend, ġifieri taħsibx li għax tliet tim tgħidu tliet tim qosra, nissegurak li ħanimluhomlok daqs bajda bl-entertainment għaddej il-ħin kollu. Jiena u Paula ser inkunu fuq dan it-tur tal-ewwel, it-tieni u t-3 ta' Settembru, tajjeb? Is-soltu storja fil-coach, istanna l-lukanda. Istanna l-lukanda. U l-lukanda għalina biss, eh? L-lukanda għalina biss. U għahna għanġu l-ġol-kurbut. U għahna għanġu l-għahna fil-breakfast, għandhom id-dinner u koll inklus, niklu fil-imkien. Għanżuru il-pool, għanżuru diversi postijiet. Għahna għanżuru il-ġiġi n-nizlek. U mela, 1, 2, 3, f'takarum, ta' Settembru. Mra ċemplu biex tiġu miegħi u ma' Paula, 3 jiem fis-qallija, tridu ċemplu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Prezz inkredibli. Jaġġeratulhom il-prezz? Suppost huwa 3-9 euro għal kollox l-affarijiet kollha li se ngħidilkom, il-katamaran, it-taxxi, tliet tim ġewwa l-hotel inkluż il-breakfast u l-itla ta' filgħaxija u l-excursions kollha li aħna semmejna li jinkludu Siracusa, Ortigia, jinkludu Noto, Raguzibla, shopping, immorru għandha ċikkulata. Ġifri stelli, na kważi ġifri tajje, prattikalment meta segwina u tattentin, ġifri tibda tgħidli kemm se ġib flus miegħek, ma tisma' ġib xejn. Kull ma tfadlilna, nista' nagħtilkom ukoll biex ikunu jafu biha wkoll, immorru ikla ġo agriturizmo żejda l-ħadd f'Lofsinhar. U inżuru anki l-post tal fejn jagħmlu l-żejtu hekk niklu l-affarijiet u kollox, trid iżid 30 euro. Il-pija m'għandek bżonn. Issa dik 30 euro dik l-ikla vera ikla ġenwina fejn morna d-darba l-oħra. Vera ikla ġifieri ikla ġenwina. Inkluż l-ilma inkluż ix-xorb, ġifieri drink, ġifieri verament hija holiday li min tissessi bħala nissigurak il-prezz li qed nagħtu llum tmur fejn tmur min tissessi bħalu. Ejju miegħi u ma jiena. Għandi ċans nejdilom just in case ma jistgħux jiġu dawk id-dati, għandna ġiex dati oħra. So għandna mill-erba sa s-sitta ta' Settembru. U għandna, skużawni, mill-erba sa s-sitta ta' Wissu. U hemm oħra mit-8 tal-10 sa Settembru għax hemmhekk hemm il-festa tal-Vittorja. Imma dik nsejħu hemmhekk. Mhux l-entertainment m'għandekx li l-pawl. Aħna mill-1 sa 3 mill-1 sa 3 ta' Settembru jien qed nistennikom biex intom iċeblula e jew ħanidu biex iflimkom. Grazzi Stellina, grazzi Paula. Nintaqgħu. Nintaqgħu għal tliet ijiem m'hommiex ma'għax ġej tlaqna. Inkomplu il-programm Espresso, grazzi lill-Stellinas Holidays illi wkoll wasluna dak il-messaġġ promozzjonali. Ħafna din jibatunna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook jistaqsuna dwar il-ġurnata ta' Etnaland, kif ukoll dwar dan il-weekend li ser nagħmlu, jiena nitlobkom iċ-ċemplu in-numri li proprju għadkom kif rajtu 2345-6789. U tistaqsu għall-informazzjoni hemmhekk tajjeb għaliex ovvjament li jiena l-istess informazzjoni nkun ser ngħaddilkom għax dik hija ġurnata organizzata minn Stellinas Holidays. Sa dan it-tant hemm fil-kċina Vanessa għaddejja bil-riċetti tagħha, għamilna il-fif b'mil Mediterranju u dal-waqt issa nerġa' nidħol fil-kċina minn hawn ftit tal-ħin ieħor biex nibdew il-main course illum għandna t-tiġġieġa bil-klin u kapunata u d-deżert tal-lum hija rulat tat-tuffieħ il-forn aktar idejat għal-ċina ta' kom propju minna un-uftit juħor fl-imkien ma' Vanessa. Eddilkom aktar qabel illi il-missidna principali illum hija ħatħli fil-kollega ħabiba tagħna Antoinette Falzon. Bonġu. Bonġu dilkom. Kif inti? All right, mux sabi. Problema li tqok mini. No, no, għaxċej, jien blajt zvelja rinta. Fissitta n'u. Fissitta. Li għalix, għankun un-esmijak ġil nsibu għad fiċ li biex għankassib mistidna għal-espresso jidu li għaxċina għi television fil-ħodu. No way. Inti mhux għasik problema. Ħdimna mill-hux aħna kmieni fil-elezzjoni ġenerali. Mela, ekku, fis-sitta u nos konna diġà. Eżatt. Onet. Sitta li jmilu fuq il-Facebook page tiegħek rajt dan ir-ritratt
Tajjeb, hemm ir-ritratt ta' newscasters kollha. Flimkien. Ta' wan. Ejna raw naqra, jemm man kannhom tal-telespettaturi tagħna. Ta' Edward Montebello waqt it-tieġ ta' Edward nhar ħadd li għadda. Qegħdin sitta. Lillu kum maskili u għantum, falzon, nsalmu l-kollegi l-oħrajn, dawn huma newscasters kollha. Dak huwa l-aħħar ritratta ta' b'sitta. Ekku. Għax issa li hemm mhux ħatibqa taqra warna xienna għal darba li nkunu kollha flimkien għar-ritratt. Vera? Fil-fatt hekk ikkapxinjatu ġenisek minn iż-żgħira żball għal darba newscasters kollha flimkien. Istrina. Inti l-aktar waħda lilek minnhom. Ija żgur. Kemm ilek newscaster ta' fifteen u sixteen naħseb. Bih 15 u 16 sena taqra l-aħbarijiet. Tiftakar l-ewwel ġurnata li. Iva, niftakar. Tiftakar id-data imma? Le, naf li kien Diċembru. All right. U ma nistax ninsija, di dejjem nirrakkonta għax tant ġraw affarijiet dakinhar. Mort tkun ilek tipprepara għal news u hekk u tagħmel training u affarijiet. Mbagħad tmur dakinhar u kellna s-sistema għal xi raġuni ma ħadmitx, la kellna prompter, la kellna scripts imma xejn assolutament. Kif għamiltu l-bulletti? Mbagħad kienet hemm Gino Kawke Head of News dakinhar u niftakar Claudette qabel Baldacchino tinżel is-sular isfel naħseb bid-diskett konna dna wkoll biex tipprintja. Weħed, weħed u t-tella, u sanna tant jina tħalt fl-studio, poġġejt bil-qeda, u għadu nisbeċ kemm inti kalma l-ewwel darba taqra, mawx sistema, kieku jena nippenikja. Inti nuħna ħanżhom kalma, fil-każ setgħid. Dawn nistidinkom għal dal-bulettin ta' aħbarijiet ngħaddu minnu fih l-ewwel servizz tal-lejla tgħidu wara miskina di l-ewwel darba laqas kienet taf taqra l-introduction. U mbagħad Claudette tidħol fl-istudio u bdiet. U dejjem ittik il-kalma. Tieni karta u t-tella li biċċa prompter, dak kien jiġifieri baptism of fire. Interessanti, jadaw l-affarijiet li jidru. Tibqa tiftakar għazgur. Minn għal kwinti. Kif tħalt, kif spiċċajt ħanejt u għek taqra l-aħbarijiet? Ġifri xaħat imbuttak, kienet xaħġa li xtaqt inti, jinnaf kont ta' melxo li jħoru mbat, ma tafx inti sek opportunita. Ironikament. Ta' l-opportunita uħra. Kif Antoinette Falzon illum il-ġurnata hija l-iktar newscast li la fuq dal-istazzjoni? Ironikament, il-parina tiegħi kella footage tiegħi ta' xi tliet erba' snin b'kaxxa tal-kartun hekk niftaħu bil nagħmel xi sigla u ngħidlhom li qed naqra l-aħbarijiet. Però jien meta kont żgħira. Però jien qatt fl-ebda ħin ma ma tiftakara. La niftakara u laqas. It-sija tgħidek imma. Għandha footage. Il-parina tiegħi u għandha l-footage. U dana jiena kont bdejt u għadni, fl-istrutturi tal-Partit Laburista. Nabdejt miż-żgħaża u bqajt tiela. U kont nieħu sehem fi programmi ma' Roberto Franca Lanza, ma' Joseph Muscat dak iż-żmien. U kont ikun mistiedna fil-programmi, kont nitkellem waqt konferenzi ġenerali hekk. U darba minnhom kien hemm intervista ma' Dr. Sant, kienet ħassir ta' sliema fejn Fortizza, u droppja xi ħadd. U minn kien qed jħossib, qal li jimportat għamlu l-mistoqsijiet inti lill-Dr. Sant. Kollox kombinazzjoni. Ok, tawni l-iskript ta' mistoqsijiet għax kienu kollha qasma f'kulħadd, jiena gerbib dan l-iskript u qatt ninsaqsi xi xtaqt nistaqsi jiena relatati ovvjament. U għaddi daqshekk. U mbagħad konna ntqajna in the meantime insomma kelli hekk topic pregnancy, kont spiċċajt l-isptar, tlift il-baby, whatever, u l-ewwel darba li ntqajt ma' Dr. Sant kien waqt it-tieġ ta' Glen Bedingfield. U dakinhar qalli żmien Dr. Sant kien nmexxi. Ekku. Insomma, u tkellimna fuq l-inċident li ġara u hekk u qalli nixtieq tibda taqra l-aħbarijiet. Il-laħwina. Għalli narak taqra aħbarijiet li lek, għatlu speċi ta' jgħidu kittu ta' pinch of salt. Imma l-affarijiet tanġaw maġla laqas ir-raġel ma kelli ċans ngħid dakinhar imbagħad xi morna dar għatlu ekku hekk għalli li ġdida llum issamhom u Monday bdejt. Imma Monday bdejt mhux biex naqra aħbarijiet, Monday bdejt John Newsroom. Għax Gino Kawke kien spjegali li hemm proċedura sieħa training u ħadd training kbir jiena. Għaliex kont ħirġa mal-kbar mal-istabbilit qed issemm Mirjam Dalli, Veronique, Giulia Farrugia. Gordon Pensa, għet semmi Claudette, għet semmi nies li kienu diġa stabiliti fi newscasting, so għet ma sax taqbatu tmur
Iva, dan, mur naqra ħbarijiet. U għamilt training twil, naħseb iktar minn sena. Kon bdejt naqra, l-ewwel news tiegħi kien tan-nofsija, konna nagħmlu news tan-nofsija, news ta' 5 u nofs l-aġġornament. L-ewwel tibda b'tan-nofsija, u mbagħad tibda b'tal-5 u nofs. U mbagħad taġi għall-bulettin il-. Però jiena minn dejjem kienu jinteressawni l-aħbarijiet għax fil-fatt hekk tgħidli x'issegwi. Aħbarijiet. Aħbarijiet. M'għandix xi m'inhiex xi waħda m'dawn noqgħod nara xi series jew x'telenovelas le, xejna fattu. Ma noqgħodx nara aħbarijiet biss ta' tħodniex ħażin imma. Nħobb insegwi u interessak xi jkun għaddej. Minn dejjem kont inħobb insegwi x-xena internazzjonali. Lilin mill-aħbarijiet kont pjuniera u fuq u dimnet biex mexxejt u preżentajt trasmissjonijiet importanti ħafna fuq dan l-istazzjoni. Ġifieri ħanulek naqra dan il-ritratt li għandhom id-direzzjoni tagħna li kienet ukoll ġurnata oħra. Trasmissjoni oħra dan f'waħda mit-trasmissjonijiet li Wan kien għamel meta miet il-Perit Dom Mintov. Dakinhar kont preżentajt x'għandiriet speċjali fuq Wan hemmhekk qed innarawk mal-avukat Tony. Mela jien għandi l-fama li meta jmutu l-ġuż kbar inkun xogħol. Pereżempju, Karl Kirkhope, Karl Kirkhope kien ħabib kbir tiegħi. Tiftakru kemm kien dan f'koma, sejra d-dar biex inbiddel għall news iċċempili Rose Mowran, noħti tabib Mowran, għat li miet Karl, għat Santa Marija, intant il-lum, għat laqqas ħankun niflaħ naqrom l-aħbarijiet, dak l-uniku aħbarijiet jena meta qrajt il-mewt ta' Karl Kirkhope fejn emozjonajt ruħi waqaft. Laqqas f'kemm ili naħdem news qatt ma waqaft imma dak waqaft għal xi 30-40 sekonda x'ma flaħġ nitkellem meta niftakar. Nerġa' għajt li jekk ħajmut xi ħadd, ħajmut dakinhar li nxol. U din ġrat ma' minn tof ukoll. U kien ċempi li ħabib tiegħi. Issa aħna li naħdmu fix-xandir naf li jiżviluppaw l-affarijiet. Difri għaddijhol l-ħin li tkun xogħol, difri tibqa' għaddejja b'ċertu trasmissjoni. Imma din hija xi ħaġa stramba ġifieri semmejt il-Karl għax tant kemm episodi qas niftakarhom kollha. Tal-Perit minn tof dakinhar fin-nofsija ta' nofsinhar kien ċempi li ħabib tiegħi kien qal li l-Perit qiegħed veru ħażin. Għatlu ħażin mela għatlu għajt li l-lum ġej, għatlu xina news u l-estejt libsa sewda mal-ħwejja ċ-l-oħra u mort għall news. Kif nox mill-aħbarijiet ta' seba' u nofs nirċiv it-telefonata. U rġajt ħallura kien ġi Dr. Muscat fl-istudio u kont bqajt inxandar dakinhar sa nofs il-lej. Il-guests deħlin, informazzjoni kważi ma kelli xejn, l-informazzjoni li kelli f'Franz, il-fatt li kont intqajt miegħu personalment u kollox, ġifieri, u dik qajt sejra biha sa nofsi lej. U mbagħad l-għada ma kontx suppost xogħol imma dħalt għamilt il-korteo, partit mill-korteo u l-korteo ġifieri sa kemm dar ma nafx kienx l-għadew il-pitada. U mbagħad dik it-trasmissjoni li dik hija ġurnata sija. Apparti dawn Rintu Ruben xi beraz, apparti dawn it-trasmissjonijiet speċjali, inti tibqa' fuq quddiem nett tunħoss li hija l-forti tiegħek l-elezzjoni ġenerali. Speċjalment dak il-ħin li jkunu qegħdin jaslu l-kaxxi fis-sala tal-voti. Imma hija nħoss li hija l-forti tiegħek Antwana, tal-menu jien hekk narak. Hemmhekk ukoll proċess elettorali bdejtu minn ġewwa jiena, ġifieri kont inkun l-ewwel kont inkun aġent tal-partit fil-lokalità, ta' Sliema f'dan il-każ. Ġifieri kont nagħmel il-proċess kollu, mbagħad kont inkun fis-sala mas-sorting u hekk, ġifieri mbagħad rixfuq nagħta barra. Allura tkun taf il-proċess meta tkun bdejtu mill-bidu. Timmaġinak tiġi elezzjoni u ma taħdimix, per eżempju. Li ma kienet l-ewwel elezzjoni. Dik qalek, ta' ġifri elezzjoni. Li ma kienet l-ewwel elezzjoni li rrapportajt, tiftakar? Dawk l-ewwel li rrapportajt ma tantx kienu sbieħ. Ġifieri l-ewwel waħda u għandi episodju minnhom fejn konna bqajna biss jiena il-Ħamrun, Gino u Mirjam dalli konna għadna minn Taqali. Dik kienet waħda l-ma ninsija qatt. U dakinhar fil-għaxija kont irċevejt telefonata. Meta ħareġt mill-news l naf kienu fis-seba' u nofs fit-tminja, saf x'kien kienu jkunu. Kien ċempi li Peter Borchampton u leħen għaraftu għax kukon naħseb li xi ħadd. U kien qal li ħajkellmek il-Perit Mintov. Ġifieri qed insemmilek ilu, issa x'ħażin. Jiena Perit Mintov dan ħin u kien qal li ibqa' soda xilek hemm minn fil-għodu.
Għasoma da, insomma, għat n-insegwu kujn, għasflaħ t-nitkellem, għaddan ħajfqani li ġurnata. Għem speċi kwieta, n-prova, ma tafx ma. Lilin mill-axbarijiet. Ma nafx kemm ilu. Ma tafx kemm ilu. Lilin mill-axbarijiet, għallu naqra lill-Antwonet il-persuna publika li t-der taqra l-axbarijiet. Ek, fil-ħajja ta' kull-jum, jiġifieri jinna f'Antwonet il-persuna d-dar, jinna f'hemm, ħafna jimmaġinaw li għax taqra l-axbarijiet, jinna f'impittra u pulita minn filgħodu sa filgħaxija, jiġifieri jinna fl-art taħsil għajjem, jinna f'tfarfi. Bħalissa jkun hemm ħafna nista' tad-dar qed insegwuna Antwonet. Tfarfir, jinna fil-ħasil tal-art, il-ħwejjeġ. Kollox jinna, mel-ħe. Nippjana sew, ġifiri, naħsel irregular hours, jien biex naħsel l-art flasġa ta' bil-lejl. Mux xejn ġdid. Fatt konsen saqsi kemm, preżempju, meta jkollok il-bulettin biex taqraw il-bulettin. Qed naħseb id-dur ma' dak il-ħinijiet jinna fi tiklu aktar qabel jew tiklu wara l-ġifieri. Li nieklu bħalissa l-perjodu mhux nieklu, nieklu jiekol. Għax rari nitlaqgħu fil-fatt jien uġew biex intqajna minna dejt issib li għadda. Le apparti għax żmien ta' kampanja huwa diffiċli u allura rari biex tintqgħu hekk dejjem ikolli li kien. Ngħidilhom l-kċina l-essel hekk x'im mod għax insajjar nifriża portions u hekk. Ma fis-sena normali. Jifri jekk pereżempju naf normalment ħanuża n-norma. Waqt li inti taqra l-aħbarijiet, in-nies id-dar, x'aktarx ikunu madwar il-mejda ta' lik qed insegwu l-aħbarijiet, inti tkun fl-istudio. Kollox barra normali. Allura x'tagħmel tikol qabel pereżempju? Għax ma tantx ħobni kol tajt ngħid. Antwanet il-persuna normali nħobb nimxi, nħobb il-mużika. Nħobb nitqa'mal ħbieb. Soċievoli. Soċievoli, Inti. Nażel il-ħbieb, taf int. Sawa tagħmel. Inti tiċċelebra l-uq sninek fl-ewwel ta' Mejja. Ekko. Jien nara ġurnata sabiħa. Ħafna. Proud ħafna li twilit fl-ewwel ta' Mejju. Apparti li dejjem festa. Imma meta Imma int min inti u inti involuta eżatt. Illi twilit fl-ewwel ta' Mejju għaliha xaġa kbira. Fil-ħajja reali ta' kuljum xi qabbiżlek iċ-ċinga. Xie qabbiż l-ċinga. L-ċinga tiegħi ma tantx marbuta sew, ġifieri. Taqbeż ħafna. Għax lus immens. U lasek nipprova nissikka iktar taqbeż. Jiena sirt bħalek dal-aħħar saret taqbeż. Naħseb li l-iktar qabżu l-ċinga jiena nies li juruni ħaġa u tkun oħra. Nies li forsi jabbużhom il-ħbiberija. Qabżu li nies li jkunu tard jiena wkoll. Vera? Ejja, x'inha puntwali. U nħobb ġifieri nħobb inkun fil-ħin. Jiena li m'hemmx skużi ta'. Le. U aħna mix-xogħol tagħna ma nistgħux neffordjaw li nkunu tard. Allura ma naċċettax. Naħseb dik tgħinna tal-li għandni xedjul. Ma naċċettax li xi ħadd li pereżempju qiegħed id-dar f'temt miegħu li jiġu fis-seba' saħħa tal-argument u jiġu f'tminja naqas kwart. Fimtu, without no valid excuse, eżempju ta'. Kif tirrilassa, Antwonet? Jiena l-mużika, l-ewwel ħaġa, il-pjanti. Vera? Għax is-semsi kellna qatt trascurati ma nħobbhom ħafna l-pjanti. Nimxi il-baħar. Għalija dak huwa il-Max. Xi rwol għandhom jien naf daw il-mezzi teknoloġiċi tal-lum jien naf tablet, smartphones, Facebook u hekk jiġifieri. Tagħtihom dik l-importanza jew il-mobile kemm iċempluli u nċempel. Jien naf Facebook pereżempju, xi rwol għandhom fil-. Nidħol mhux kuljum, imma kważi nipprova ġilli nimmissja birthdays min jaf kemm nies jgħidu ma batitlix Antwanet imma x'inkun biex xi tliet ijiem pereżempju. Ma tidħol fuq Facebook. WhatsApp biex nixħalu irid ikun il-ħin li għandi ħin għalih. Mhux hemm qast dan. Ġifieri mhux li ħalli bagħtlek qed titbatti mal-lum. U lew m'inhiex ħa nara, żgur, ġifieri jaf jgħidu l-isma għandek ritratt ta' hemm issa mbagħad niftħu. Għax jiena l-mobile nixel. Imma t-teknoloġija u daw gadgets u offer minn daw mhux li jirkbuk, ġifieri. Mhux li jirkbuni, nħu gosbihom, nużhom, nara xi jkun ġej ġdid, kollox inkun naf x'hemm. Imma dan mhux. Facebook kemm tużax kuljum, pereżempju. Jow ma tużax kull-jum. Mhux fil-weekend ftit li xejn. Mhux għankun id-dar ikolli x'nagħmel jew nkun relax għanot teftef fil-Facebook, no way. Jekk ikollok si għajk free id-dar, jiġifieri, tara programm televiżin, jinaf, toqgħod mal-pjanti. Le, ma noqgħodx mal-msik kien għandi bżonn noqgħod mal-pjanti bħalissa għax qegħdin veru. Le, naħseb hekk ikolli naqra ħin relaxed.
niftaħ television u noqgħod nara xi ħaġa li toġob. Jiġi kollox xi sejgħu nosri lek filgħodu qata espresso ta' hija jiġifieri. Kif timmaġinak 10 snin oħra Antwan? Le, jiġifieri jien naf pereżempju timmaġinak li għadek jien naf fil-medja jew jien naf li timmuvja minn ħaġa l-oħra pereżempju fil-medja jew jien naf. Bħali li l-medja hija xi ħaġa llum il-ġurnata sar. So fej kulħadd irid jiena qatt ma kontx waħda li noqgħod nimbotta biex li jiġi merħba bih. Jiena persuna li qabel fuq wan dejjem wan dejjem kont u hekk ngħidilhom bdejt wan u nispiċċa wan jiena minn kellu kien hemm affarijiet oħra that came along ġifieri mali qatt ma ċċettajt. Jiena persuna ħafna nħobb nintervista n-nies. Ġifieri anke programmi tiegħi hawnhekk. Anka l-ewwel programm dik bis-saħħa ta' Ġulja Farrugia għamilt l-ewwel programm kien jismu Saffi. Saffi. Kienu tawna l-fakulta minn Newsroom li fis-sajf min irid issib lista ta' guest min intervista kont intervistajt il-Budaj pereżempju ma ninsija għad dik l-intervista mal-Budaj. Minħobb eħe, nintaqa' ma' bniedem inkellmu għamilt kont sepja ma' deputati kollha li kienu baqgħu ħajjin, id-deputati Laburisti. Ikkinu baqgħu ħajjin dak iż-żmien li għamiltu. Along the way dew jonqsu wkoll. Jiġifieri forsi affarijiet hekk hija nikkonsidra mbagħad. Antoinette, ħan ikkonkludu hawnhekk għalissa, tajjeb ħammorru għar-riklami u mbagħad jekk trid tista' tiġi miegħi fil-kċina. Tajjeb. Ħan nidħlu fil-kċina minn hawn u ftit tal-ħin ieħor flimkien ma' Antoinette. Dalwaqt ikollok is-sezzjoni aħna ngħidula Agnes's Corner fejn Agnes Pandolfi qed intervista mill-att tagħha. Il-personalità li konna l-lum t-istennix mistoqsijiet bħal daw. Tajjeb, ġifieri għax dik għandha. Imma t-tħolija ta'. Mela, mela. U dak innaqra xarek, viola. M'għandi xejn minna ta'. Mhux vera. M'għandi xejn, fejn tpoġġija toqgħod. Sbatti l-mistoqsijiet issa. Insomma, għandna ħafna affarijiet oħra nħedmukom tibqgħu magħna sa dan it-tant ħanfakkarkom naqra fuq il-paġna tagħna ta' Facebook jekk tixtiequ tgħaddu xi kumment lil Antoinette fuq il-paġna tagħna ta' Facebook tistgħu tagħmlu dan ukoll billi tidħlu fuq ir-ritratt tal-lum, hemm ħafna kummenti forsi minn aħta direzzjoni nistgħu naraw ukoll titwila lejn il-kummenti li diħlin propju dal-għodu ara kemm għandna kummenti dal-għodu Antwanet. Grazzi lil dawk it-telespettaturi li b'mod dirett qegħdin jikkummentaw. Naqrajna ftit minnhom issa nsibu ħin biex jiena u Agnes naqraw ukoll aktar u aktar kummenti. Sada jtant ħammorru għal ftit riklami permettuli nirringrazzja lil dawk kollha li jgħinuna. U allura grazzi lil Essence Hair and Beauty Center ta' Marsa Scala, lil TCTC, CBR Limited, Red Touch Phone, Monte Cristo, Lawrence of Hosiery, Silvia Bazar u Panadol Extra. Riklami. Ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba saq u king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Essence bl-aktar trattamenti innovattivi biex inti tikseb il-figura li dejjem xtaqt. Cool Plus Fat Freezing, Lipo Laser, kif ukoll Haifu Fat Melting, huma fossi trattamenti li ser jagħmlu l-ħolma tiegħek realtà. Ċempelissa, semmi espresso u sertinata BMI test, dieta personalizzata, kif ukoll slimming treatment kompletament b'xejn. Ċempelissa 2787-9665. Essence, ser jgħinuk biex tikseb dik il-figura li dejjem xtaqt għal dan is-sajf. Robotika Nation madwar Malta u Għawdex ġewwa l-Kunsill Lokali. Kors tat minn ġimgħat matul is-sajf. Nibdew f'Lulju u nispiċċaw f'Settembru. Dan il-kors kreattiv jinkludi fih bini ta' robot u coding u għamirat għal bniet u għas-subien ta' età bejn 5 u 12 sena. Għal aktar informazzjoni ċempilissa lil Kunsill Lokali tiegħek inkella lil TCTC fuq 21-14-17-84 jew 5. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjel lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post.
għandek 70 model differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, king kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi-prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempelissa l-CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Kreditu bxejn ma' RedTouchFone. Kull min jaqleb RedTouchFone jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn biddel in-numru. Iżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' RedTouchFone. Keep in touch with RedTouchFone. Termini u kondizjonijiet japplikaw. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddaf waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence of Hostery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence of Hostery. Tużax deterġenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence of Hostery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255111. Ma madar ixi ġanika, skuntak issaqqu li għanna. Ġriġi ta' Silvia Bazar. Ġew, ġew. Wasalna sinjura. Idħol, idħol. Grazzi u prosi. Għawa s-iksalvi. Thank you. Tlaqna nżanżu s-saqqu li li. Mela leħanini. Tada! Ċempel il-ta' Silvija Bazar u ġibilna saqqu ieħor. L-oġu għom daqshekk. Our job isn't about us. We're here to guide others 24/7. It's all about staying focused under pressure. So, a tough headache? Not on my shift. When pain is tough, tough people choose a tough pill. Panadol Extra Advance with unique Optisorb formulation which fights five types of tough pain. When tough pain is gone, life takes its place. L-istudio armatu kun nar ta' ġimgħa għall-ħin tal-ħamsa u nofs tit kun qisha d-darċ kejkna tiegħi li fiha nilqa l-bistiedna li se jkolli fil-programm tal-lum. Inħeġġeġ tilkom biex il-lejla tirrelassaw magħna u tingħaqdu fil-ħamsa u nofs ta' filgħaxija għall-programm In the House. Sipjatir, għana sanna tal-ikel, Antoinette, tara samminna fil-bidu, Antoinette, għana samminna il-fiv mili mediterranju, dak li għedin naraw bħalissa, fil-fatt għanna erba rebza, għanna sitta, għanna fil-kassana, fajni l-om. Tnejn natali. Wahda jena, wahda inti, wahda Peter, Agnes, sanaraw kif naqsmuħom. Saktax, tana jkun għana qsmuħa, sanna tali t-għot nisħax. Tajjeb, mela, emmek tfajna zebbu ċi s-swet jowen kella aħdar, itta damm imqaddet, kappar, zucchina, zucchina, għaw, tfajta naqra fuq il-nar, oċe? Eħe, għallej taftit, għaw, grilli għajta naqra, u zurtab naqra bat komplessiv. Ġobbon feta jow ċedar u zoċi marif pesta, għaw xieġmi. Eżad.
Issa, mela dawkom għal fif b'mili mediterranju. Issa għamurru għal main course. Il-main course, spiega nasa namlu, tiġiġa bil-klin u l-kaponata. Sewa, mela, għamed il-kaponata b'dajt bija. Mela l-kaponata, għaw minn jamela b'modi differenti sewa. Iżen nasa fil-riċetta nsejt nżid, forsi sewċi maref jew marfa ħall. Alright. Imma tista ma tagħmlux, imma jiena ġest biex nagħmel naqra bilanċ ta' atomit iktar, naqra kontrast anzi ta' atomit. Grazzi lill-dinu lill-għelja ta' titun inkwadrazzjoni vera tfuq, vera? Ħafna. Mela, l-ewwel li għamilt qattajt il-brunġila biċċiet. Issa l-brunġila ma tfajtix magħhom, tfajt għall-forn. Għax inkella tinħall, tiġi għajfġa. Tfajt għall-forn, għax jew taqlija għalija. Jew jiena nippreferi nitfaħħar l-forn. Mela fil-forn saret sadattant għallejt il-basal. Tewm, il-bżar aħdar, aħdar, aħmar, wisfar kelli. Bżar il-kolori. U t-zucchini. Għallejtom, bat fajt il-konserva u l-tadam, il-zebbuċ u l-kappar. U t-fajt daqxajn ilma. Ħanat jom l-ingredienti. Tajjeb, mela t-ġiġa bil-klin u kaponata. Din hija riċetta ta' Vanessa Mifsud, l-ingredienti huma għal żewġ persuni, mela sidra ta' tiġiġa, żewġ frijaj klin, żejt ta' żebbuġa, żewġ tewmiet, melħ u bżar, qed naqrhom bil-mod ħalli dak li jkun jilħaq jiktibhom ukoll, għaliex naf illi ħafna jlistu lapes u karta u jibdew jaġlu miegħi. Melħ u bżar, tliet patatiet, żewġ baslit, mbagħad għamilt bot ta' dam. 300 gramma brunġil, żewġ bżarijiet ikkoloriti, arabalija, 8 żebbuġiet, marfa kappar, żewġ imaref konserva, marfa felfel, ħwawar friski u 125 ml ilma. Issa l-ħwawar nitfa naqra ħabba u nanieħ u nitfa' daqsxejn fl-aħħar biex jagħtihom għax inkellek nitfa' issa. Ha jiġi fi xej, jiġi jisu kannella u jiġi fi xej. It-tiġiġ li għamilt? Issa, t-tiġiġ li għamilt grilljajtu ftit, issa għan jitfaw il-forn, issa li għan għamillu. Jifri grilljajtu għabel t-tfaw fil-forn? Ife, għalli kompli jisir fil-forn. Issa li għan għamil il-klin għattajtu zaħir għan jitfaw fuqu, għamilt l-istess ma l-patata, l-patata għattajta jek t-fajt klin imqatta. Il-tewm, Għara zejt ta' zebbuġ. Ups. Ups. Għandek l-espresso għonek ta'. Mela, għandek l-espresso. Foxivo, Compliments of Peter dak. Foxivo. Compliments of Pellini dak. Ma jena Peter it jgħu. Issa għan nisaw il-forn. U dak l-est, il-patata l-esta. Di jissa id-dum daqxej sa' kem it-tadam u l-ilma jgħamil xoħlu u jinġibet. Jirriduċi. Jinġibet, sew. Ġanġibet ħafna ra. Ma jħanħallu ħnaqra, kumbat nipleti għaf laħħar. Għora, jtina għan iġib dejk s-saktar tar ta' d-dezert, għan narula ta' t-tuffiħ il-forn. Għan isbega għemmek, ta' jieb. Għora, jħan naddaf. Għad naddaf, għora. Sa' dan it-tant. Naddaf, jisem. Sa' dan it-tant, Antoinette għad mur ti prepara ma' Agnes, imma ta' jieb li rajt serti kolla ktar tar. Ta' jieb għalix għal-ħin tal-ħdax u ħdax uħamsa xkinna l-qol program. Antoinette ti kolmana. Sadre tant, xamorru biex nawguraw Happy Birthday inti ta' Antoinette li aħna għandna l-fan club tagħna, il-One Club li ilu jeżisti ħafna żmien ukoll u kuljum nawguraw lil dawk li jkunu qegħdin jiċċelebraw elluq snin. Imma allura Happy Birthday lil dawn it-telespettaturi tagħna. Happy birthday l-telespettaturi li għedin jiċċelebraw il-qsninom propju il-lum. 23 ta' ġunju Rita Brinkat minn Birżebbuġa, ġejna Kolina minn Bormla, Peter Borġ minn Ħażebbuġ, Wistin Magri minn Ħamrun, Nazzareno Saliba minn Birkirkara, Rose Buttigieġ minn Erendi u Jason Saliba minn Ħaltarxin. Il-lum il-fwiħa grazzi għal Poland Water ser imurant Nazzareno Saliba ta' Birkirkara u il-cake grazzi għal James Caterers ser imurant Rose Buttigieġ minn Erendi. Nawguraw happy birthday lil dawk li għandhom il-birthday għada l-24 ta' ġunju Teresa
Zambit minn ħaltarxin ġejn buħaġar minn Rabat, Grace Kurmi minn Fontana, Mary Grace Farrugia minn Limqabba, Louis Gatt minn Ħalluqa, Mary Kumbo minn Żejtun u John Buġġiex minn Nadur. Il-fwieħa għadha tmur għand Mary Kumbo ta' Żejtun, il-kejk imur għand Grace Kurmi minn Fontana. Minn qalbna, happy birthday lil dawn it-telespettaturi tagħna li huma parti mill-fan club ta' dan l-istazzjoni. Jiena bqajt fil-kċina hawnhekk, però issa wasal il-ħin illi ħafna telespettaturi jkunu qegħdin jistennew kull nhar ta' ġimgħa. Inċedi tron tiegħi. Mu tron. Is-siġġu tiegħi lil le ħanċediħ is-siġġu. Jien m'iniex marbut mal-poter, Natali. M'iniex marbut mal-poter, is-siġġu tiegħi ħanċediħ. Anzi, kollox fidejn Agnes Pandolfino! Għaddi ġim oħra, waslet Agnes Koner oħra, u għanna maħna l-Antwanet Falzon. Kif inti, Antwanet, tider tajba, daħkana, wek. Bil-forz, unisma li l-għak titkellem. Maħla, jasra, xaħti. Xej, le, xej. Xej, xej. Nixraq l-għak xaħrek dak il-kolor. Thank you, sabiħa, thank you. Insomma, Antwanet, wieċ familjari ħafna ma' telespaċċaturi, għax narawa ħafna fuq il-television, waħda mill-iktar veterani. U mux ċeħħa. U mux xorta jt-litri. Insomma, waħda mill-iktar antiki. Għajja, fil-xismu. Issa smajt li ikolkom għandikun teleprompter jgħidulu, għal-min forse qed jarahom ma jafxinu meta jaqraw l-aħbarijiet daw, ikollhom pedala. Jafsu l-pedala u jkollok jisu scream. Dako, eżatt, jkollok. N-nis jazbuna bravi. Ma xorta bravi. Stenna nispiegale, tinħiċans. Għandilek, kif titallem kollox blamment? ċin tiċċassal il-kamera u taqra. Min tikollok dik il-pedala, jisek għetħit. Propi. Tafa sutila. Ġili u għahlet. U jitla jahrab, imur. Imur, jitlaq li. Jahrab, jibda tila jaġġal aslaħaq miaw. Jien ġili, taffix fakkart nime ta' sirt naf tal-pedala. Frampil stilskin. Terġa. Propja. Ma' ramur naqra l-ura jent. Għax mux bil-pedala dak, rampil stilskin għandi ritratti, għaw imma raħara, mux għak jisak tkun. Ejja, l-istess bej metu Isma, nistana għana mill-lek test. Għanara naqra. Ġej. Wej! Ġib li l-affarijiet, għax ġib xi props mi. Ġabet il-props, dak xinu ma. Stenna naqra. Thank you. Mela, pedala m'għandix, għannużaw. Xorta għandu pedala. Bien, eħe, issa. Nafasa? Inti issa jiena. Xiret xin nafasa? Le, xej, xej. Issa, jiena biex inkun naf. Xiena għandawar lek di issa. Tab teleprompter? Memmejra, ġanaf. Le, mux xanaqra, ma tarax. Rajti l-ek diġanka bil-maqlub naqra, dak ħabib tijaj biex ġeja. Le, he, dak xandu xjasam, jiena. Ma għadnej l-ek jiena. Jiena għet n-intervista. Għorrajt, għorrajt, jiena, għanċedi l-ek di. Issa, jiena mista kun nafxin tamel bil-pedala, ġifiri kif nara latu, jola, ħamba n-nebno broblok. Diħa taqtonni bidda. Nit naraw jaraw għannis l-ewel le, tajda jie l-ewel, ibda. U nafas lek da. Eħe. Laħtu, wahda l-fuq. Għatoqtonni. Tlaqna. Il-Prem-ministru Mariċċina ħanaqbes għax nirranġa prompter tajjem. Le, kif inut it-taqra? Le, u ma tarix ma jkunx miktub mal-tisew ħanaqraħ. Il-Prem-ministru Mariċċina iltaqa' mal-awtoritajiet parking sumtung Wong u Holly fuq biex jiddiskuti trattat ta' dwejja qed tara li għandu s-surwejna kolina radam kitbitu wieħ, dan it-trattat ġi firmat qalb il-fortifikazzjonijiet tal-belt. Teżisti! Ħaxi Kami, prezenti għal dan il-ftehim, kien hemm il-ċermen Jusu Kok. Le,
tal-biza di t-tifla. Għati du tarawa? Għet nejdilkom kem nisabi, għori jilom mela, għanħal u da. Għet istatħal u da, sbi. Jiddo, jessa natali biddaħla għastissa tuħod, nara fil-kamera taħħa, jisabi hu kon. Proset, min kitibu l-għak dan iskript, inti kitibtu. Issa dika. U għajn ħajħalli l-għak għaddej. That's for me to know and for you to find out. Tajje, proset, trattat ta' dwejja. Sewa hija. Sewa, sewa. Imma l-importanti li għaddejt, xtaħsbu intom, għaddejt, għaddejt, ċaċpu la mela. U mela, għaddejt. Xiex kena mektub ħazina, etni, għal-imbuttaħ naqraħi. Imbuttajtu tibżax, xpessi saqqet għal-me għodux. Miskin, kemme helwa. Isma, ħanu, proset, għaddejt, zomma xwaħilt mal-majgrafon. Għaddejti, għaddejti, wiwa, tajjeb, umrajtu. Sib sabiħ tremblu ma l-embuba. L-embuba dik, idbeċ l-sajjar ma taxxin. Ma mandiġ bħal dik, dik naqra rari, btallin jgħam naħdem l-embuba. ċek tuħadda barra xaħat. Eħe, ma jina ma jafdaw li xaffariet tal-injam, kitunni, tal-plastik. U kollox jaqbel ikollu ketni n-nota. Iva, iva. Ħanurik naqra filmat ta' ġurnalisti. Umbat n-saqsik xaħġa wara. Għana rawħ, please. You know, my philosophy is if you're a man at night, you got to be a man in the morning. So if I go out all night and I go dancing and I'm drinking, you know what? I still have a job to do and I still have a goal to do, which is 2016 Olympics. And no matter what I did the night before, I'm still going to wake up in the morning and be the best swimmer I can be and give it 110%. I like that. I have a feeling my co-host, that's what you live by, right? If you're a man at night, then you gotta be a man in the morning. Well, what I do, and I rip my shirt off. Pretty much. When I get out of bed. If no. Only you could look like him. I know it. That's something I should say. Only if only I could look like him. Well, Ryan, I of course, you get this question all the time, and I apologize for it. Are you dating someone right now? I am not dating anyone, woo! So I'm single. Well, you just heard him. He's searching high and low for Mrs. Yeah, but you Wright. Know how these reality shows work sometimes. So when can we catch a show? It's going to be on E! You know it's going to be fun. The camera, is that bothering you to have the cameras following you around everywhere, or are you getting used to it? You know, I'm getting used to it. And yeah. I mean, the first couple of days, it was a little weird. Yeah. I was brushing my teeth, and the camera was there, and I was like, what are you guys doing? They go to the bathroom? Know, while, I thought the bathroom was off it. Limits. On reality shows, they follow you into the bathroom, so you have to tell them what you're doing. Well, I mean, I guess there's a mirror with a sink, and then you have the bathroom. So right, he's you not going separate over the those area. Gotcha. Yeah. Anyway, well, I look forward to watching what would Ryan do. He's into water sports, but that's okay. Ryan, good luck to you. We'll be watching. Thank you. Seriously, how are they going to get enough material? What was the question that stumped him? What a woman could say. Oh, what a woman. I guess silence impresses him. No, it's just a woman couldn't say anything. He is good looking. I need to do some oatmeal on that. Ġej, li ġralek, ek? Muku kuħna tfajna reklami, ruħi, ma tarax. Ma tħallix għaddejja, kem taftħallix. Għana tal-ħabarijiet, ta' serji, ta' mux. Emma la dawk mux serji, suppost? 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 Etta jintu, suppost, ek għatħallija, tuqot id-dur la' u lemu tħallija. Emma fxaki gra diretta, u. Ma mux għetti tfajna reklami, u. Jista jen għala minn kollu. Xaki diretta, taj daħelu. Xaki gra diretta. Xaki gra. Isma ġej, li għabduk f'moment ħazin imma. Per kazu jien naf ma tkunx taf li qiegħda on the air. On the air. Jew jien naf. Jew tiġi jien naf ġieli kollok track suit taħt il-bank. Mhux ovvja. Vera? Mela. Tkun pulita minn hawn il-fuq u minn taħt bit-track suit u hekk. Imma ġieli qabduk fuq il-kamera.
Safejna fien le, s-sekandek xaħġa, aw, jien ma nafx. Le, jien maqdux jaqsam wej, ħadd ma tani xejn. Fuq il-bugil, sibt l-ittratt tiegħek, ħa nori jumlek naqra. Mhux hekk ħa narawx ġej. Kemm naqblu mal-coffee beans. Veru. Oh no. Dak fuq il-bugil hija ta'. Fuq il-bugil hija. Ġifieri kif. U xejn dak ħadta minn live transmission. Le. Le. Dak hija t-merinix, ta' Dak hija fuq il-bugil u kropjajtu jien il-litrat. Kropjajtu għax hemm xi ħadd ieħor miegħek fil-litrat hija qegħdin split screen. Imma m'hemmx ħansemmiju. Imma jiena kropjajtu dak, issa jaħasra kemm qabdu każati se kellek in-nas hemm. Insomma, dak ikunuk minn fil-ħodu, allura jista' jkun ta' kun onox. Jiena taf x'ngħidlu lil-wejħi. Jiena l-wej ngħidlu meta tkun fil-public eye ma tistax tbqgħu, ma tistax. Ma tistax hawn. Tanżel il-kliem trid ta' ħin. Ma tista' neħħieh naqra l-ittratt hi ta'. Ma taħsibx bħali inti li fil-public eye ma tista' tagħmel xejn. Ma tista' tagħmel xejn, jo. Naqbel miegħek 100%. O vera. Mela bat aħna Malta kulħadd tassa ta' xulxin. Mhux hekk, mhux hekk. Filli dak li jkun jarak fuq it-televiġin, jarak armata hekk, mbagħad jarak is-supermarket bil-kaka forsi jinnafu. Mela mhux humans. Mela, mela. Jekk għandu jkun, meta noqogħdu armati. X'affarijiet daw. Insomma, thank you ħafna ħin. Thank you lila, taħat pjaċir li tqajt miha. Tant ieħor, thank you. Prosetta xarek in-nil-polis u kollox jaqbel, kollox viola u blu. Thank you, sabiħa, thank you. Thank you tal-li kont sportu parteċipajt fit-teleprompter. Prosetta tal-lembu, baxi darma ma konniex teleprompter, najdlek, ħalli jenna naqra di. Ma tix tajjeb tal-lajt le? Tajjeb, tajjeb. Ma xinak tamal bulettin, it-tella u kollok xin ofsija, ek, sej. Ozgo! Għara kif t-mur id-dara t-ipa sejrek. Ozgo! Ommi! Ozmeru, hi. Le, kwaħda qasirek, korraj. Mela, thank you, hi. Thank you, hi. Issa namlu l-ġingil. Alright, hi. Ciao, hi. Ciao. Għed niprofa nifem dat teleprompter kif jaħdem. Ħannara, Hero, aqra, inti, mhux qed tiktibta? Eh? Ha, nistgħu nagħmluha sur direttur. Nistgħu nagħmluha. Ejja, tibda taqra minn hemm. Eh, mela. Eh, iftħila, iftħila. Tlaqna, il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru ma riċċina jiltaqa' mal-awtoritajiet. No packing, no packing, something wrong u holy fuck. Siri? Mela ma tafx taqra int? Something wrong. Something wrong. U holy fuck. Biex jiddiskutu trattat ta' dwejja li għandu s-Surwej Akwilina dan it-trattat ġi firmat għal pil-fortifikazzjonijiet tal-Belt Ħaxikami preżenti għal dan il-ftehim kien hemm iċ-ċermen Jusu Kok. Profet. Mhux tajba qrajtaha. Tajba, ħanejdlek missek mur tagħmel dan, apply audition biex taqra l-aħbarijiet. Bibqa marru għall-messaġġ promozzjonali, ser naraw propju il-messaġġ promozzjonali ta' Rita tal-Konimex, issa li bdejna s-sajf anke xi affarijiet li jkollkom bżonn għas-sajf bħal barbecue, simwejjet, umbrella u ħafna affarijiet oħra. Sa dan it-tant infakkarkom ukoll biex kompla tikbuna fuq Facebook għal ġdal waqt ser naqraw il-kummenti li deħlin. Hemm xi kummenti wkoll għal Antoinette, għal Vanessa naqraw minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Kollox f'idej Rita. Ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birker Kara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One.
Nilqgħukom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejjed inti Rawl ir-Rita, insellim lek Rita u llum qegħdin fis-sezzjoni ta' faċċata l-Konimex aħna. Jifieri l-Konimex il-pitkali ħattar, però din faċċata. U llum issa dal-waqt jibda l-istaġun tas-sajf, vera alla fuq tiġana fil-ġiġa bdew. U tiġa minn beda jagħmel il-barbecues, minn beda jmur fejn il-baħar, però għandna offerti speċjali għalikom fuq barbecues, siġġijiet tal-plastik, imwejjed tal-plastik, umbrellet. Nibdew Rita, nibdew minn dak il-barbecue. Nibdew il-barbecue. Barbecue kif qed intara huwa kbir ħafna, sabiħ ħafna bil-burner dan jaħdem kollu bil-gas. Bil-gas, iva. Il-barbecue għall-prezz. Ta' 225 euros. 225 euro. Ovvjament issew iċċemplu għal aktar informazzjoni. Hawnhekk naf li anke tiftħu il-ħdud intom il-Konimex. Il-ħdud niftħu mit-8 sassija u matul il-ġimgħa niftħu mis-7 u nofs sa' 7 u nofs. Divrek forsi qed tara xi sinjura u tgħid imma ħina ma nifhimx fil-barbecue se irid jiġi r-raġel miegħi u l-raġel ikun xogħol. Il-ħadd tistgħu tiġu wkoll. Mela dak il-barbecue jinnafal fuq il-bjut, jinnaf fit-terrazzini tagħkom fil-ptieħi tagħkom. Meta għandna ieħor irħas, hux vera? Għandna ieħor irħas. L-istess jaħdem bil-gas, l-istess għandek il-burner fil-ġenb. Xibti tissaħan xi tlazzi jew għandek jinnaf xi borma soppa se tagħmilha mal-barbecue wkoll, tista' wkoll. U dan il-prezz huwa ta' 150 euro. U mbagħad dejja hawnhekk il-barbecue ngħidlu jiena tradizzjonali. Tajjeb jiena tkun ser barbecue jiena f'xi post fejn tista' tagħmel barbecues ma' sħabek jew mal-familja. Jingħala u bil-ħendila u jiġu bagalja. Il-ġorru kondu. Kull huwa 45 euros. U l-aħħar barbecue li qegħdin naraw propju bħalissa dan tista' tagħmlu fuq xi mejda. Iva, hawn minn ma tantx ikollu spazju, allura jippreferi barbecue huwa li simili tal-li orejtkom tal-gass u jaħdem bil-gass ukoll, però tista' tqiegħu fuq wiċċ ta' mejda. Sabiħ ħafna wkoll u spazju sugħol għax xena importanti. Għax normalment meta nagħmlu barbecue niltaqgħu ftit tan-nies mhux ħażin biex naħdu pjaċir. Huwa l-prezz ta' 85 euro. 85 euro. Issa, l-offerti fuq siġġiet tal-plastik, imwejjed. Mela l-ewwel qed jinnaf inti tista' tiġi hawnhekk għandi l-Konimex se tispan bżonn preżempju żewġ siġġijiet tajjin tal-plastik biex immur jinnaf naqra fejn il-baħar jew jinnaf għal fuq il-bejt jew għall-bitħa. Tista' tiġi hawnhekk u tixtri bil-lus. Tistgħu tixtri bil-lus. Hemm diżinji differenti ġifieri tixtrihom għall-gost. Għandek kuluri differenti. Però offerta verament tajba. Ejdli x'inhija. Mela. Ħatażel mejda. Kwadra jew tonda. Kwadra jew tonda, bajda jew ħadra. Ġifieri jekk tibda ħadra tista' toħodha ħadra bis-siġġijiet pariċċ. Mejda, kwadra jew tonda. Erba' siġġijiet. Erba' siġġijiet li ssir tixtri inti u umbrella. Tiġi kompluta magħha għal prezz ta' 80 euro biss. Ovvjament jiġu wara l-bib tad-dar. Ukoll? Mela 80 euro għandek erba' siġġijiet. Mejda, kwadra jew tonda. Għandek umbrella. Iċ-ċempel issa inġibulek wara l-bib tad-dar tiegħek free delivery wkoll. Ċempel il-Konimex qegħdhom isma' jiena rajt dak il-messaġġ promozzjonali ma' wejn fejn qed tulli għandkom offerta b'80 euro għandek is-siġġijiet erba' mela mejda. Nerġgħu ngħidulhom għandhom il-mejda. Tonda jew kwadra, ħadra jew inkella bajda. Ovvjament teħdu siġġijiet pariċċ, għandek erba' siġġijiet, għandek l-umbrella nkluż magħha u l-prezz ta' dak kollu 80 euros. Free delivery. Free delivery. Bla dubju ta' xej ċemplu għal aktar informazzjoni. Jiena nixtieq nirringrazzjak Rita. Illum tajtna naqra prezzijiet tajbin u idejat għal dan is-sajf fuq barbecues u anka affarijiet għal fejn il-baħar. Grazzi Rita. Grazzi Konimex. Ġaj sibt posti fil-kċina, grazzi tal-kummenti li jedin tad-dunna fuq Facebook, ser naqraw wara li namlu din is-sezzjoni tal-kċina, ma li xnaf li tiħdu pjaċir taqraw il-kummenti, mela li naqraw il-kummenti, mela nalqfif b'mili mediterranju illi jedin emmek daw kum mal-esti, ta' jebba minna propju l-ewwel platz tagħna illum biex nużawhom ukoll bħala starter. Dan li jedin naraw propju bħalissa li qed jorina dilli flimkien mad-direttur tagħna Elliot. Hemm proset ukoll lil-Vanessa illi għamilna dawn il-qfif b'mili Mediterranju. Issa, era l-kaponata kif inġibdet is-sara. Ekk huwa. Hawnhekk għandna il-main course, dik hija l-kaponata għandna tiġi hemmhekk ukoll. Tajjeb. Nibda. U qegħdin naħdmu fuq it-tieni plat.
U issa ser nagħmlu d-deżert tar-rulad ta' tuffieħ il-forn. Mela, jien ġiet fajta fil-forn kellha ma nlaħaqx insajjara, hawnhekk baqa' li ftit mill-mili li għamilt qattajt il-tuffieħ kjub żgħar, fajt il-passolina, il-kannella u l-zokkor ismar u ħallathom. Sewa, issa jekk taraw forsi ma. Għalhekk it-tuffieħ ma sajjartix minn qabel. Jekk taraw li forsi l-milli jista' jiġikom immerraq jew forsi tu sajru daqsxejn qabel, żidula daqsxejn cornflower. Cornflower, alright. Imma dal-każ ma tantx kien hemm. Issa li jagħmel ta' ġenurjom naqra mela. Forsi mela nagħmlu hekk. Ħallina sa dan naqra l-ingredjenti. Tajjeb, rulat ta' tuffieħ il-forn. Din hija riċetta ta' Vanessa Mifsud, għandna bżonn 250 gramma għaġina tat-torti. Min 3 sa 4 tuffieħat, żewġ imgħarref passolina, żewġ kuċċarini kannella, 3 imgħarref zokkor, 3 imgħarref butir maħlul, 100 gramma mascarpone, 50 gramma yogurt Greek, 10 tal-ummija, 6 imgħarref icing sugar u mera tal-ummija. Issa hemmhekk hawnhekk dawk huma l-ingredjenti, hawnhekk għamilna it-taħlita. Nifakkarkom li l-ingredjenti jkunu fuq il-paġna ta' Facebook wara li jispiċċa il-programm. Dik hija t-taħlita. So, il-meraq tal-lum inħaltuh ma' taħlita wkoll, tanka sa kemm qed naħdmu, it-tuffieħ ma jiswed il-qalbu naqra. Bil-fatt ħassejt nistrambel. Issa mbagħad li għamilna kif konna minna r-rulad, frixna l-aġina, tfajna l-mili u gerbi bnieħ. Issa tista' ssajru sħiħ. U tista' ssajru kif għamilna l-oħra jisom pa' roli poli. Issa ħan urikom u ħan urikom mela x'għamilt. Kif qed jiġu ġifieri ħalli ssantom il-ħin għal forn. Tfajthom hekk, issa fuqhom li għamilt tfajt daqsxejn żgħira butir fuq kull waħda u mbagħad jinħalġu fiha. Sewa? U mbagħad żidu daqsxejn zokkor fil-wiċċ. All right, grazzi. Sewa? Mela ħan nitfa' daqsxejn oħra zokkor hekk ara. Alright. Zara, Peter. Għadda jessin road runner għalli Peter. Nibda nidħol fil-fija mbagħad. Mela, hekk lessejna r-riċetti kollha, issa nħoss li naraw il-final flimkien ma' Antoinette Falzon biex innaqru xi ħaġa wkoll. L-idea mhux li niklu aħna ħbieb, ma l-idea hija li nagħtu l-idejat lilkom it-telespettaturi. U naf li tkunu qegħdin tilqgħu dawn l-idejat anke grazzi għar-rispons illi dejjem tgħaddulna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u anke l-kummenti meta niltaqa' magħkom fit-triq dejjem itfaħruli l-idejat illi tgħaddilna Vanessa. Ħa naraw x'qed jiġri fuq Facebook, ħafna u ħafna kummenti qrajna vera ftit illum kummenti u allura ser inkompli minn Julie qabel għaltna bonġu Wayne u Agnes. Mu Vanessa, l-ġurnata tajba u l-weekend it-tajjeb. Grace Borġ Bonello, bonġu ħbieb kemm intom ħelwin, tibdew li l-ġurnata bid-bissima intom good day u ħafna bows. Lorraine Ġerada, għaltina bonġu Wayne Agnes u Vanessa u l-ġurnata it-tajba lil kulħadd. Miriam Sherry, għaltina bonġu. Dorin Buġeja, għaltina good morning, just say hello. Sonja Brinkat. Bonġu għalikom it-tnejn intom. U l-istaff tal-One TV u radio kollu thanks a lot. U għamlet inna thumbs up. Nina Dimek, bonġu Wayne, Agnes u l-kru kollu dejjem Halloween hi. Agnes, kemm inti smart bħal dejjem, thank you qalbi. Il-ġurnata t-tajba u l-weekend tajjeb il-kulħadd. Vanessa dejjem tiftaħ li l-abtit, veru prava, tislijiet u bews li l-kulħadd. U għamlet inna l-kisis. Dari Tigrek, bonġu li l-Wayne u Agnes u Vanessa u l-One kolla l-ġurnata t-tajba lilkom u grazzi tal-programm u t-tlet bewsi ġozettanti, bonġu Wayne. Formosa, nasab ta' il-xaħġa. Il-xaħġa miskin kif ħajkollu notifications. Agnes Pandolfino u Carmen Vassallo. Lek, Jo, xi ħbib tagħha. Vanessa, ma xi sima. Tegħed il xi ħadd ħażin ukoll. Mulkru kollu jalla jkollkom ġurnata sabiħa u li tixtieq qalbkom. Grazzi Joseph, minn tinna cheers u good day. Grej Zarafa, bonġu lovely, Alejandro Camilleri, bonġu Wayne u Agnes, proset ħafna għall-programm keep it up nieħu gost narakom u proset. Irene Borge. Bonġu Wayne u Agnes, nieħu gost li ħa tibqgħu magħna għas-sajf ukoll. Gaetano Greg, bonġu sbieħ tiegħi u ta' Malta kollha. Marija Buġeja, bonġu Sunshines. Ġurnata tajba lil Wayne u lil Agnes u l-kru kollu. Rita Seguna Flask, bonġu ħbieb.
Have a nice day and a happy weekend. Love to all. Twani Anna, bonġu, inkunet nistennikom għax tferħuni ħafna proset li kulħadtu happy weekend li Liam Dimek, bonġu to you all. U good weekend, take care, tlet bew sietu friends forever. Lino Grek, bonġu ħbib u proset bħal dejjem. Egni sinti tibdi l-ġurnata bidmuħ fajnija, għax vera ġalni nitħak kemm inti ħelwa hi. Tajtni qata' l-ewwel Lino, thank you, hi. Betty Mikalev, bonġu lilkom Wayne, Agnes u Vanessa, intom vera kolla simpatiċi unajt proset lil Vanessa Ricetti unajt la brava, happy weekend kolla l-festa tajba lil Tasan Nikolas Ġiwi. Ekku, għadini għakulina għaltina bonġu l-kulħat. Luis Mifsud, bonġu proset tal-program, Jez Lark Butler, bonġu l-ġurnata tajba, grazzi tal-kumpanija ta' kull-jum u proset ħafna tal-program. U l-signorina tal-kċina, xittju bija ta' ikel, proset ta' kollox. Carmen Fenek, għaltina bonġu l-ġurnata tajba, happy weekend, Jess Lark Butler, let's eat. Let's eat. Maria Paris, l-ġurnata tajba, Tidruż Bieħ, Paolo Bongales, bonġu Wayne, Agnes Vanessa, u l-kru kollu, l-ġurnata tajba, Dorin Portelli. Bonġu, lovely photo, nice weekend to all. Agnes, she is lovely, bless her. Thank you, Pauline. Miriam Abela, bonġu Wayne, u Agnes, għara xeħlew. Bonġu lilkom kolla u lil-ġurnata tajba u kisis. Carmen Buġeja. Carmen Buġeja, sorry Carmen, għandi vizzju nibqa' nieżla. Jillian Kude, bonġu lil-kulħadd u tatna kiss. Josefina Zoppardi, l-ġurnata tajba dejjem sbieħ u Jillian Kude għamlet inna dak il-pupu wkoll. Poli Mamu kemm intom sbieħ proset, Michelle Bornise lill-Antoinette l-aktar li kont niltaqa' magħha fil-Counting Hall meta kont kunsilliera bir-Żebbuġa. Kif ukoll meta kont nitlanejn lill-partit waqt lat tal-voti Michelle din, Michelle il-Bormliża għaltlek Antoinette. Mario Rotin, bonġu dan tal-programm joġobni ħafna good luck both. Issa, Michelle, saqsit question il-Vanessa, għaltlek il-Brunġilt, għaxru plejs għax ftit tażminilu għamilt il-kaponata u tgħidx kemm dom tinsajjara. Mela. Ħatwiex bekk, ħanifħulha naqra l-mikrofonu, mela se tistaqsina, il-Brunġilt għaxru plis? Le, le, ma tqaxxux, għax inkella aktar titlifru l-form aktar ma tqaxxu. Li għamil tinqattajtu kjubs kif kien, tfajtu l-form naqra żgħira żejt mill-ħubżar u daqshekk forsi kwarta dam ta' 180 grad, kwarta, mbagħad itħaltu ma kollox. Kapuna ta' lesta kemm ilha, forsi insomm ilha sija u nofs tad-dejja. Imma mela, Agnes di jisima u koll, Agnes Samut, għaltina proset. Proset vera neku gost, Maria, bonġu li kulħadd, espresso proset u proset kbira l-Antoinette Falzona, ġvera brava, kif taqra u tmexxi il-programm mifdata f'idea. Well done, Antoinette, omni tlek il-warda u l-bandera ta' Malta. Ċali Vassallo, bonġu, Paulin Pizani, proset Wayne Antoinette, one of my favorite news readers, lovely lady. Marisa Juice. Good morning, Wayne Wegnis, happy weekend. Helen Mitzi, bonġu lilkom espressini kolla kemm intom kolla friski u sbieħ. Randi Mikallef, bonġu, Tony Del Ceppo, tal-UK, ħanini bonġu Wayne Agnes u t-tim kollu l-ġurnata t-tajba lilkom u l-kulħat mill-UK. Marion Friġili, jien ġdida l-Facebook, Wayne u l-ewwel darba li qiegħda nibgħat fil-programm televiżiv. Imma għandi omi ta' 86, missieri ta' 87 u ma jifilħux programm. Ma jitilfux program wieħed għax Agnes iġġibilhom tbissima. Inselli għalihom minn hawn jisimhom Marija u Nenu Garcia jew Garcia mill-Fgura, please semmihom. Grazzi Marija, li ktibt lna l-ewwel darba. Grazzi ħafna ħafna. Insellu għal Marija u Nenu mela hi. Grazzi alla Magro Bonġ tistgħu ttellgħu l-iskript tal-aħbarijiet ta' Agnes. Tlaħlu tellaw fuq Facebook. Mil Spiteri għalinna Friends Forever. Doris Portelli, bonġu, great picture. Ma bat mux jakkużawna l-fake news. Mela, għanna ċans ta' 3 minuti. Vera 3 minuti. Telefonata malaj malaj fuq 212-27915. Jom kella 212-27916. Biex illumna l-telefonata tal-handbag. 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 Iwa xet jien, mux handbag. Basket tal-perżut. ċejbi, minn tifmuni, iktbu li hi, għamlu li komment, għed li nifmek. Nifmek, għaddek la ġum. 3 minutes għatta, dek deġan izlu 2.5, jow kem, eja. 2.25, jissabti għak. Eja. Ħajja minna sinjali għamlu. Għamlinna telefon. Sadan it-tanġa, Luka jissajidina sa kem nitkellmu maċaħat, jissajidina kem għalu l-prezz tal-handbag mit-telespettaturi l-oħrajn. Tajjeb, ħalli ma nerġax nejdu l-istess. Hemmhekk għandna ħafna u ħafna prezzijiet li varjaw minn 10.95 € sal-ogħla wieħed jekk qed nara sew 28 euro
u 95 ċentezmu. Ġifri jvarjaw il-prezzijiet. Telefonata malajr kif jagħmlilna sinjal Peter fuq 21-227-915 jew inkella 6 għandna telefonata Peter. Hello, bonġu. Hello. Hello. Bonġu. Bonġu. Ma mered nitkellmu? Ma Marian. Marian, minn fejn inti? Mill-Mosta. Marian, inti ġieli ħadd semmana però naħseb u xek. Da tal-ħandbek le. Alright, mela jdilna l-prezz, kemm taħseb li huwa? Ħanipprova. Malajr? Nistgħu nara, insomma, ħanejdlek 22.95. 22.95, ħajt ċekjaw jekk qalu n-nix 22.95, Peter jgħidilna jekk 22.95 qalu n-nix jew le. Issepp fuq il-linja Marian, taħ jħdu lek il-telefon number. Mela 22.95 għalik Marian, grazzi. Ok, grazzi ħafna. Bye! Telefonat oħra malaj malaj, minuta kollox. Bonġu, hello. Waħda daħħalna qoret, mela naqsek. Inti tħawattant, rewel, 3 minutes biss, titpalla tiegħek. Kumbat telefonata waħda, mbagħad irid oħra. Imur Sant Karmenu. Ej, jimxi. Eh? Ħamur naqra Sant Karmenu ħbieb. Oħra? Eh, aqta. Eh? Aqta. Karmenu? Aqta! Ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fi 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbassa u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u bippjaċir miegħi nilqa lil Karmenu, nsellimlek Karmenu, grazzi li tinsab magħna, ħafna u ħafna xnuru lit-telespettaturi tagħna illi naf illi jkunu qegħdin jistennew kull ġvera. Minħeġġeġ lit-telespettaturi li qatt ma marru għand Model Elegance u li forsi qegħdin taraw dan il-messaġġ promozzjonali jew inkella qegħdin tarawna fuq Facebook biex tieħdu nota tan-numru tat-telefon tiet nispjegawlhom allura fejn tinsabu għal minn qatt ma ġi. Ħarqormi Triq San Bastian. Fil-Main Road, for diri tara l-pompa tal-petlu fuq il-xelukot. Mela fejn il-supermarket il-kbir taħal Ormi, tajjeb? Emmi roundabout il-kbira. Madem Ormi Center. U titħolli Ormi Center. Emm pompa tal-petrol, tibqa tila. U totklek kantoni l-fuq. U tara l-model elegant. Għanu ta' nisaw ta' l-ġir. Umbad Buġibba. Il-turisti Buġibba għedin, il-knis tal-awra, kienem Buġibba holiday complex għavet. Faċċa ta' tijaw. Tajjeb, nibdew bil-manekkini. Mela ħanibdew bl-ewwel manekkina ilha dejjem ngħid, intom drajtuna intom it-telespettaturi, illi għand Karmen u ssibu ħwejjeġ ta' l-okkażjoni, ħwejjeġ casual, ħwejjeġ smart, insomma żraben, aċċessorji, din li qegħdin naraw hija vera sabiħa. Evening queen, di għal xi mother of the bride jew mother of the groom, vera xi ħaġa speċjali, għax qiegħda bil-coat, xi ħaġa diffiċli biex tara hekk, xi ħaġa hekk, idejja sabiħa għandalkomma bel. U vera kulur speċjali. Mela ħana ġoni tilgħu bil-mod il-mod lejn il-komma, għax kif qed jgħidilna Karmen tu għandha il-dettalji żbieħ. Jiena din ngħidha u ngħidha bis-serjetà għaliex il-television xi kultant iqarra u ma tkunx tista' tara id-dettall. Jiena li qed nara mill-viċin għandha dettall vera sabiħ. Allura jekk tixtiequ intom anke taraw din il-libsa, morru għand Model Elegance. U di bis-serjetà wkoll ngħidilkom li morru iġru għand Model Elegance għax xi kultant dak li nuru fil-programm jitlaq mal-ewwel. Vera. Mela. Tibqa' anke size 16 dik. Tibqa' tilha sa size 16. Ħammorru fuq it-tieni manekkina li qegħdin naraw propju issa wkoll. Issa ġibdina moħra sempliċi. Bħala prezzi ta' 39 euro wejn. Tiftaħ mermek hekk nice and simple għandek dak il-gost ukoll. Il-repower fuq vera sabiħa wejn. U mbagħad tista' tagħmilha l-aċċessorju kollox. Aħna għamilna fuq is-satin. Eħej, sa satin silk. Okej. Sabiħa. Mela nibdew issa nuru mill-istokk li għandna hawnhekk. Għalħwejx l-okkażjoni bl-aħjar prezzijiet Model Elegance ħal Ormi u Buġibba. Ħalamlulhom offerta fuq il-malji wejn. Offerta speċjali fuq il-malji, jisimgħu. Kollha 10 euro. Kolla 10 euro. Dejjem il-kpipel tal-baħar hekk ara wejn. Ara għandkom il-kpipel tal-baħar ukoll kan? Għal magħhom ukoll hemm. Kemm qegħdin daw il-kpipel? Deħlin il-handbags ukoll għaw 8 euros dawn. 8 euros biss. Kappel tal-baħar. Kappjat ukoll bil-fjuri. Ħanurilhom naqra l-aħmar. Iva. All right. Taraf. Mela ħanibdew issa bil-malju waħda. Hemm xi ħaġa bil-parejo. Kemm qegħdin daw ġifieri? Dit 12 euro qiegħda tal-parejo wejn. Hemm xi ħaġa hekk, red, white and blue ukoll. U hemm xi ħaġa
trikini hekk dat-toppi twil vera ħelwa di. Morru iġru, għand model elegant. 10 euro biss dawk. Iktar. Issa ħan urrukom affarijiet tal-ġinsijiet. Hekk ara, diversi ta' omos bloq dak, ħelwin, ta' fuq denim. Ħelwin ukoll, hemm xi tops of shoulders hekk. Ma nażhom li kanu fan. Kollox għal 10 euro dawn. Daw 10 euros biss? Iva, għamminihom. 10 euro biss. U hemm xi tbielet ukoll għal 10 euro wkoll. Anke tbielet 10 euro biss. U xi body suits hekk għal 10 euro. Tieni iktar Carmen u ħalli nurhom. Dejjem importanti tiftakru li dan huwa l-messaġġ promozzjonali ta' Model Elegance. Sek tal-ġins ukoll għal nistax il-euro biss wejn. Kemm huma dawn id-dengeriż? Nistax il-euro biss. Nistax il-euro. Mbagħad hemm it-tops 9 euro biss ukoll. Hemm xi ħaġa oħra xorzijiet għal 10 euro hekk. Bir-roses ukoll? Iva. Issa bdejna nġibu anke daw it-tip tal-biesi, il-gypsy dresses. Ija, daw fiċċuhom ħafna ġvera kan ġejdli. Tas-sajf huma più linen wejn. Hemm anke navy blu inkluża din u għandhom l-smoking fuq id-dar. Anke jilibsu 16-18 dawn. L-importanti. Ara fuq id-dar, jekk forsi nistgħu nidħlu naqra fuq id-dettall, hekk huwa. Tara? Dejjem ħafna aħlu ħafna Roman sandal u krakar. Mela l-aħħar minuta Carmen u ħalli. Xilbisi oħrajn hekk ara wejn. Ija, dawk ħfief, eżatt. Qegħdin ħelwin ukoll. Mela waħda, dik il-bajda. Hemm il-ċelesta. Ċelesti. U hemm ukoll. Il-fuksja wkoll. Mela l-aħħar items li ħanuru f'dan il-messaġġ promozzjonali grazzi għal Carmen u Model Elegance. Libsa fuq il-linen wejn. Ħelwa wkoll, qiegħda kollha frilli hekk u għandha il-gipu naħat isfen ukoll sbieħ. Nixtieq ngħidilhom daħlu ħafna. Nixtieq forsi nuri naħat isfel, ħalli daħlu. Eh, kollha gipu hekk ara wejn. Għaddi beach weddings vera sbieħ. U għandna żraben daw il-komdi, il-comfort shoes, għal daqsxejn isan avvanzati. Jiena ngħidilkom illi għand Carmen u sibu. Fihom il-cushions daw vera u prezz tajb ta' 12 euro biss. 12 euros biss. Mela sinjuri. Għandna krakar ukoll għal 9 euro biss daw. Mela ħanuri malaj il-krakar, all right. Morru għand Model Elegance, ħal ormi u buġibba. Jiena nirringrazzja lilkom it-telespettaturi li segwejtu dan il-messaġġ promozzjonali u nirringrazzja wkoll lil Carmen li ġew hawnhekk dan l-isol. Grazzi Carmen u grazzi Model Elegance. U aħna ninġabru madwar il-mejda kif ngħidu dejjem hekk niżdan huwa l-isbaħħin tal-ġimgħa kollha għaliex nalqu mal-personalità tagħna ikollna l-ikel tkun għaddiet ġurnat oħra, tkun għaddiet ġimgħa oħra. U qabel nikkonkludu flimkien ma' Antoinette nixtieq propju nirringrazzja l-sponsors tagħna, jiena nixtieq nirringrazzja b'mod personali lill-Optika, Annuċċalijiet tiegħi lil David Eżenti ta' Żabbar Road il-Fgura u Valley Road Birkirkara li jipprovdi l-suits tiegħi, kif ukoll l-Antonios Barber Shop li jħossib id-dera u l-istil ta' xari. Naddu biex nirringrazzjaw l-sponsors ta' Agnes Pandolfino nibdew minn. Maris tal-Hair Extensions li tgħodd li ħsieb xari. Charmaine ta' Gosti it-tin il-ħwejjeġ, Josephine ta' Rrux ta' Birkirkara ta' mill-Idwifer u Maruska ta' Lecting Learning Station tal-Limnin ir-Reġta. Malaj malaj, naraw xikel sajjarna illum nibdow bl-starter ta' nis attenta x'daw x'ħadd naqqar minnhom tajjeb. Tlaqna, nibdow bl-starter, il-qfif. Qfif b'mili Mediterranju, għamilna żebbuġ ta' dam imqaddet, kappar, arabali mixwi u għamil taħlita ta' mozzarella u ċedar jien, u se tagħmlu li tridu ġobon. Użajna ir-reps li kull ma għamilna poġġenihom ġol forma, tistgħu tagħmluhom żgħar, tistgħu tagħmlu anke forsi dix kbir u tqattgħu slices. It-tieni plattu għat iġieġa xwej ta' ftit un batfajt għal forn għamilt klin imqattar tewm u zejt ta' zebbuġa melħ u bżar. L-istess għamilt il-patata, għamilt l-istess taħlita ma' l-patata u tfajt għal forn u l-kaponata. Issa l-kaponata l-ewel ma' minna l-brunġi li l-forn. Umbata minna l-ħaxix liħor għattajnieħ zaħi u għallajnieħ. Zidna it-salsa u l-konserva, it-tadam u l-kappar. Xiġmil ta' prezentazzjoni vera, Antoine. Vera, brava. Immorru għad dezert, tħobbuttu fih, Antoine, tinti, għara xanna. Id-dezert għamilna rulat tal tuffiħ, għamilna aġina, għamilna mili tal tuffiħ passolina, lumi u zokkor u kannella. Gerbi bnija, għattajni jom roti roti u tfajni jom ġol forma
L-istess jistgħu tagħmlu hom sħaħ u tistgħu tagħmlu. Dan il-yogurt Greek, kuxi. Dak il-yogurt Greek bil-mascarpone u daqsxejn daqsxejn żitu daqsxejn icing sugar biex tagħmlu naqra. Sinjuri, nagħtu applaws miskom lil Vanessa. Grazie. Vanessa Mifsud, dejjem infakrukom biex titklu fuq il-Facebook page tagħna ser isibu l-link ta' Vanessa, mħalli anke jekk tixtiequ staqsu għal xi mistoqsijiet. Il-link hemm Vanessa Chopping Board il-Facebook page. Vans Chopping Board. Vans Chopping Board. Ħalli tistaqsu għal mistoqsijiet. Vegetarian daw. Mela, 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 qabel nikkonkludu. Qabel nikkonkludu, naqra fast questions malaj malaj. Burger jew salad? Qed il-verità. Le burger. Burger. Fil-karozza tisma' r-radio jew xi CD? Radio. Radio. Banana jew frawla? Banana. Ħobż biż-żejt jew pastizz? Issa sew bejniethom daw. Pastizz. Nofstanar il-belt tagħmel shopping jew nofstanar il-baħar? Nofstanar il-baħar dejjem. Bil-makeup jew bla makeup? Bla makeup. Taħdem fil-għodi jew taħdem fil-għaxija? Naħdem fil-għodu. Kedda tibda l-puncher jew ġirja ta' nofsija? Ġirja ta' nofsija. George Clooney jew Brad Pitt? George Clooney. Moda ta' s-sajf jew moda ta' x-xitwa? Moda ta' s-sajf. Moda ta' s-sajf, kullum nikkumplimenta tal-libsa illi għandek ukoll Antoinette Proset u grazzi tal-li ġejt magħna. Mela, issa, hawnhekk għandna xi ħaġa żgħira għalik qabel nikkonkludu x-xik Craft Studios bajjana u nsellmu wkoll il-Jack. Illi naf li jieħu pjaċir isegwu dil-biċċa x'kien insemmuh. Tajjeb, x-xik Craft Studio bajjana jagħmlulna dejjem craft partikolari għal missibna tagħna biex iżomma bħala tifkira u dil-ġim għandek din ix-xi ħaġa għalik ara, aranna naqra. Antoinette Falzon, all life is an experiment, the more experiments you make, the better espresso. Proset. Veru sabiħa. Biex iżomma bħala tifkira. Personalizzu, ħafni sbaħ l-oġġett. Tajjeb, u personalizzat inti, fejnu? Ah, ej, ah. Kollox, xintuk xtaqra edin il-lum. U għandek ukoll ktieb grazzi għal Agenda Bookshop, għandek ktieb ieħor interessanti nirringrazzja l-Agenda illi jipprovduna dawn il-kotba għalik. U koll. Sadan it-tant, aħna wasalna fit tmim tal-programm tagħna illum jiena nixtieq nirringrazzja lil Vanessa minn qalbi tal-paċenza li kubina, grazzi l-Antoinette, ħadd pjaċir li ġejt magħna. Grazzi lilek, tal-istedina, għadd wassafna magħkom. Nintgħu nhar it-tnejn? Ejwa, ħin. Happy weekend il-kulħadd ħafna. Ciao, il-ġurnata tajba, ciao. Happy weekend!